Il-weda ta' Lorenz Konzi ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali li naqqas l-income tax għal kulħadd hija l-akbar gimmick fl-istorja politika ta' pajjiżna qal il-kap tal-oppożizzjoni. Joseph Muscat qal li l-introduzzjoni ta' ben ġdida għal ġenituri tidher pożittiva għalkemm meta tanalizzat induna kemm din il-miżura kienet ispirata minn aġla u konvenjenza aktar milli konvinzjoni. Qal li bil-weda tal-Prim Ministru ta' qabel elezzjoni ġenerali, il-familji Maltin u Għawċin fuq medda ta' 4 snin kellhom jiffrankaw 160 miljun euro, iżda issa ser jiffrankaw biss 10 miljun euro. Dan ifisser li kull persuna li tikkwalifika ser tifranka medja ta' 3,50 euro fil-ġimgħa li l-parti l-kbira minnhom ser titteħidlu f'bolla. Għal Joseph Muscat semma li b'din iż-żieda l-familji li ser jikkwalifikaw ser tkun ftit wisq għal ħafna li ħadilhom il-gvern fil-waqt li l-eluf l-oħra li mhux ser jikkwalifikaw dan il-gvern ser ikun ħadilhom ħafna u mathom xejn. Għal Joseph Muscat. L-introduzzjoni ta' tax ben ġdida għal ġenituri teskludi dawk il-koppji li ma jkollhomx tfal jew inkella jekk xi ħadd mill-ġenituri jitlef ix-xogħol. Mill-banda l-oħra l-ġenituri ma jkunx jaqblilhom li jeħtlu f'din il-faxxa jekk xi wieħed minnhom jaħdem part-time u jħallas bi 15%. Ma jibqgħux jikkwalifikaw dawk il-ġenituri li jirtiraw għal ftit mid-dinja tax-xogħol. Min-naħa l-oħra f'każ li l-koppja tissepara jibqgħu jikkwalifikaw biss min jaħdem full-time u għandu l-kustodja. Għal Joseph Muscat. Meta kienet jitkellem fuq il-Children's Allowance, Joseph Muscat qal li l-gvern nefaq fuq iż-żieda f'dan il-benefiċċju daqs kemm nefaq fuq il-pont li mhux ser iwassal għal imkien. Dan fl-istess ħin li dawk li għalaw anqas minn 18,400 euro fis-sena mhux ser igawdu mill-ebda żidiet. Joseph Muscat tkellem fuq id-djufija tal-gvern fil-kwistjoni tal-maternity leave. Tant li għaddi ġimgħa u ħadd ma jaf jekk il-maternity leave u ser tiġi estiża jew le. Għal Joseph Muscat. Il-Prim Ministru u l-Europarlamentari Nazzjonalisti ilhom sentejn jitkellmu u jivvutaw kontra din il-proposta. Għal kontrarju l-Oppożizzjoni Laburista ilha sentejn tisħaq li l-maternity leave għandu jiżdied b'4 ġimgħat. B'Joseph Muscat jgħid illi jekk ma jżidix dan il-gvern ikun gvern Laburista ġdid illi jagħmel din iż-żieda.